Attention, comptant! Laqast id-dnuni dis-sena ta' jmissam jistħu insib id-durettur netlalu ma' s-softajn neħ. Ommi xieġmil, xriħa ta' bocċi għaw, bocċi tal-kamla ta' għana dak emmu għelu jgħazza. Isek dak sa' minn buzottili, inta sa'ti, kula maqsumma, għana kamanna l-ġil sbiħillu. Ora do ya hazra lehta ki tashro ek sene ki fu ek yena hey ya sabi hey ya om mesi jmina na ma konch mistid na desena lus in wan em lele ta ercefeit total in fit ercefeit ercefeit len fit tenna ta na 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 ara tieni minuta oh pacienza lus come ulin ommi cinque en sei del so fatta ding Uwi, għahat, ta' pasiqatem. Danna, naħseb dara da. Dak il-konta d-daw, Lucy. Sona muqoddim San Giuseppe għajħalla solejo. Ismali, Lucy, għazra. Lucy, kacċatto loħani, nihi. Inna laqna, inna talja laqni għom il-40. U taħiċ kamilu jittanta, nuhi għalmi, taħiċ kamilu jittanta. Meta talaqom, Lucy, meta talaqom. Meta talaqom. Fi 13 ta' frar, hi. Ija tali ma' sena. Usta kul sena kemmen ti tromba inta paredda. Ara kif ħatabbili xi wieħed il-lejla ta'. Ommi xi ġmilanni. Ara dak ejja ħanini ejja ħalba naqbitek fuqek. Lucy. Ommi xi ħata bakkalja. Ommi, ara sajkin. Isma' Lucy. Inti missek tinkiteb xi aġenzija tad-dating. F'kollha qiegħda aġenziji jiena. Milla ta' zeta. Kull ma jamlu jibatu li ritrat. Ċi poster. Isara jix sena mel biħi l-poster. Jibħed ta' d-demmu l-ħamirri ta' jkolli x-naqbat. Allura dendiltom kolla fil-kamra ta' s-sodda. Timi tajni ġowi, Mary. Mary. Edi kommi, ritrat ommi. Isma. Isma kemet iġibruħek jintanini ta'. Alla jbirkek dis-sena ta'. Ismani, itla. Jow ijad bin nepi. Ismani, mela, inti missek, tiċċek jela għana fl-internet sajt, slus. Uff, kolla edha, ħanini, hi. Edha fil-Facebook, high five, 55, għaxinu. Kelli ta' friends, kelli 10. U bata milti ritratti għaj, u ta' fxamlu. Saru suicide bombers, mar il-lumma. Mismani, ma tistax tibqa' sejrek int. Kull wieħed li qed tara titqattaw. Iqmela l-irġilala qegħdin ħanini, għalfejn qegħdin qegħdin ħanini. Isma! Isma! Għajdli. Għallimni naqa, illuminani. Forsi qed nagħmel xi ħaġa ħażina jien. Forsi titgħallem xi ħaġa llum. Mara, kieku jiena, pereżempju. Noħroġa f'xi restorant. Niklu pizza. U lex pizza jaħasra xi ħaġa expensive. Mela nġifli xkun imbit. Ta' tlita lira. U xi tlita lira jaħasra fli xkun tajjeb bħalli kif tmissu maħal hekk jieħdok. U lex fejn missu maħal qi biex joħodni jinta. Ommi kemm moħlu ta'. Isma' noħorġu mir-restorant ħana ġlila x'naħseb. Immur inħod għal il-flet tajjeb, u mbagħad nibda baba sun teftef. Imbagħad indaħħalha fil-kamra tas-sodda. U kif nara l-atmosfera tisħon inċartilha l-libsa minn fuqha. Iva, fimt kollox, ħanini, fimt kollox. Ejja, kiekun x'tagħmel, Lus? Nilbes libsa qadima, oh. Ma titgħallem qatt jażla. Ommi kemm qed tiċċitani, ħanini. Dak is-sub ta' sidrek ma kienx hemm is-sena l-oħra ta'. Lus, kompli. Ismejja ħanini ħankellek narejja. Kompli. Ejja ħankellek nara. Kull sena nipprova miegħu dan. U għaj ma kemm jiżvinturat għadni single. Għaluli Lucy, mur sal-Italja. Italjani ma jistawx jaraw mara hi. U hekk kamilta, mur ġurnata Katanja. Mod bil-katamaran hi. Għawx bil-katamaran. Bler Malta. Ommi hiex dizastru da' Bler Malta. Jasal tard u jkissirlek darek. Jisu l-pirjet tijaj. Ora ta' kemm inħobbom bil-qara jienek, inħobbom bil-qara. Ha ħani, fejja mintu, stenna. Ommi, rommitu ju, ħani. Zommuli. Ejma. U mort ta' mort fuq il-monti ta' Katanja. Qed tilhom
mio, lo usi cacciattolo, cerco marito, italiano, io sposare. 34 sarmo al monti. Oh, what? Mot lauschan, hanna menna a shopping. Om, kem hat piacere in dur betroni, isa kada bara me malta ruha albi. O taish kem schreit lo sorta. Hoccia tali scantament kem ti franca bleuro. Ti c'è haja minni into gol hani in stenna. Aima! Ha, hani inni, ha, tabi spalbe. Om, mi c'è gira. O bħajt Malta. O sibt il-katalog tal-lidil. Kemm ikollhom affarijiet muturi tal-ħart, brasi pedjati, pjanti, frottu ħaxix, gwardarobbi, kabord sofani, għad ħammur forsi nsef wieħed hemm. O morta, u jien għaddejja bit-troli, nara wieħed iċċass għalejja. Għalli naqtak li inti singil, għadlu kif taf, għalli għaxkera dawa. Għattara xieħlew da diġa beda bil-komplimenti. U tfajtu fitro liħi u tajġ kem ġrejt biħiddar. U ruħi għalbi għamilna l-ewel 15 ċuċul kamakutra ta' ommi kem kien ħot ħanini. Kullum kien kull pozizjoni għadna fil-washing machine. Imden glim mal-flashing. U fil-gallinar tal-fnik, ruħi. Ommi kem kien ħot. U bat wara 15 jisu waqatlu l-batterija. Inxaħit li fuq il-sofan hi jikollu jixrab. U kien jitfa kull waħda ruħi qalbi kelli kelb tal-powder sibtu ibes. U bat darba minna minna konnet naraw xala l-bank imta Peppi. Isu beda jitċaqlaqna, beda jmisli dari. Għattisa l-użi raġa ġiftija u da. Umbad beda jmisli il-patata. Isa jaħasra l-lejla l-lejla hi. Umbad beda jmisli il-kosċa. Isa ġifsen siħda. Umbad waqaf. Għallu tistatajni għalfej waqaf tint. Għalli għaxsibta r-remot. Le, hi, ta, le. Ux milli dil-ġibtu. U għagħet ħattulom. Għattu la misma dan expired. Għallu li għawek man bidlu xaffariet, għattu la mi għalli għastu ni xkora patata floku. U bidlu u li. U għaj maruħi qalbi kem nishtiqi kolli baby jiġbaħ li li. U la ta' kemmu għallu, għam ħata me f'qalbi għintu ko. Għallu ra morta, għaxjina sena ilu ġrat li disgrazzja kbira. Morta nti t-tabibu għalli li d-dendilli. L-outro. U għara xar, inti lifli. Għallu kif ħajkolli baby jien. Għallu morta nġawzi. Għallu ġawzi ħanini. Għamilli baby. Ġawzi. U le mux mija kajma kam inti kisa. U minne meja sabi hi. Għajma għalli xħata tajtni l-usi hi. Għallu sma ġawzi għamilli wahet min daw kissa li għaw tal-moda jem ġottubu. Isma energy saver ta' għamilu li għalli ma naħli. Għalli l-usi edha f-relazzjoni stabli. Għalli l-qas moħħi mandi stabli għasab għara. Għalli mela l-unika ħagġa li nistaw namlu ija li nifrizalek il-bajt. Ejma, xedi, ejma, xatata, bil-qatali tani għabbad nisollu, għastajxni għab, ejsa ġowzi tini xaħari, ejma, xatatajni, għalli l-usi għandak il-tulluzzu għax tila, tila. Tidda fejt rabbi li fit-tambur ta' widnejja, xabbani jeddaw. Ġawzi, għalli jattara bil-qatali tajti kadir għizzu l-lozzu. U xjafek, ġawzi, għani, nihi, għizzu l-lozzu għaddiri ta' imma msarni għassartu għamli, għani, nihi. Għara għammu li sibdak il-prezente, għajja sabi għajja, għani, għana għabda.